Fit-tmiem l-ewwel impenn internazzjonali tiegħu sa mill-ħatra bħala kap tal-Gvern Malti, il-Prim Ministru Roberta Bella sostna li Malta se tkompli tiddistingwi ruħha billi żomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli biex tħares lill-familji u lin-negozji. Dr. Bella sostna dan ma' TVM News waqt summit bejn il-mexxej Ewropej, il-kapijiet tal-istituzzjonijiet Ewropej u l-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent li sar f'Tivat fil-Montenegro li kien iddominat mill-eskalazzjoni ta' tensjonijiet ġeopolitiċi internazzjonali u l-impatt tagħhom fis-suq tal-enerġija. Titħaddet ma' sħabi l-mexxejja kollha mhux biss preokkupati, imma fuq kollox preokkupati bil-piżijiet li qed ikollhom jixħtu fuq in-negozju fuq il-familji tagħhom. Hemmhekk fejn tara il-pożizzjoni opposta li ħa pajjiżna illi niggarantixxu stabbilità sħiħa. U għalhekk illi dik il-garanzija ta' stabbiltà fil-politika tal-enerġija tibqa' l-ikbar vantaġġ li qed ikollu pajjiżna fuq stati membri oħrajn u fuq pajjiżi oħrajn. Qal li din ir-realtà tagħmel aktar evidenti l-importanza tal-politika li adottat Malta fis-settur tal-enerġija u tenna li l-Gvern se jżomm din il-politika biex jipproteġi l-kompetittività tan-negozji u l-kwalità tal-ħajja tal-familji. Is-summit ifoka wkoll fuq il-ħtieġa li tissaħħaħ is-sigurtà fir-Reġjun Ewropew u fil-pajjiżi tal-Balkani tal-Punent. Il-Prim Ministru qal li l-konflitti li għaddejjin bħalissa qed joħolqu klima ta' inċertezza li qed tinħass minn kulħadd u għalhekk hemm bżonn akbar ta' kooperazzjoni u għaqda bejn il-pajjiżi Ewropej. Is-sigurtà tal-popli individwali ma mbagħad is-sigurtà tar-reġjun aktar wiesa' u dik li xi ħaġa li rridu nibqgħu nenfasizzaw fuq għaliex dik li tagħtina l-istabbilità u qed ngħixu f'mumenti ta' insigurtà internazzjonali kbira u ilna ngħixuhom għal dawn l-aħħar snin meta nitħadded dwar li din saret in-normalità ġdida. Mhux tal-li mhux qed nesaġera ma tiġi hawnhekk u tisma' preokkupazzjonijiet li dak li beda fl-Ukrajna u r-Russja 4 snin ilu kompla jeskala. Il-Prim Ministru saħaq li l-Unjoni Ewropea trid tibqa' maquda quddiem sfidi li qed isiru dejjem aktar komplessi u qal li Malta se tibqa' tkun vuċi soda favur l-istabbiltà. Qal li bid-dialogu u t-tisjieħ ta' relazzjonijiet bilaterali jista' jkun hemm futur prosperu li jagħti serħan il-moħħ liċ-ċittadini fl-Unjoni Ewropea u fir-reġjun ta' madwar il-Blokk Ewropew. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola saħqet li s-sigurtà u l-istabilità tal-Unjoni Ewropea huma direttament marbuta mal-futur tal-viċinat immedjat tagħha. Intant fil-bidu tas-summit kienu bosta l-mexxej Ewropej li laqgħu lura u ferħu lill-Prim Ministru Roberta Bella għal mandat ġdid li ngħata fit-tmiem il-ġimgħa li għadda fl-elezzjoni ġenerali. Għal Montenegro fejn qegħdin illum dan is-summit għandu tifsira storika partikolari wkoll għaliex dan il-pajjiż qed jiċċelebra l-20 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Apparti minn hekk din hija l-ewwel darba illi avveniment ta' dan il-livell li qiegħed isir ġewwa dan il-pajjiż. Trisha Falzon għal TVM News mill-Montenegro.